F'ħatti lejt il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għamel intervent politiku fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista. Dan minkejja f'dan il-jum ta' għaqda ma tittella l-ebda attività politika u l-insara kienu qegħdin ifakru l-akbar festa tal-Knisja Kattolika il-qawmin mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-kap nazzjonalista Adrian Delija li fl-aħħar ġimgħat kien fil-mira ta' bosta attakki interni fil-Partit Nazzjonalista uża il-metafora tal-irxoxt biex qal li fil-ħajja kulħadd jaqla ġo fih, anke Benalla. Iva fil-ħajja, tbati, tweġġa, issofri, taqla ġo fik, tkun minn tkun. Anke tkun Benalla, isawtuk, jumiljawk, joqtluk, imma mbagħad it-tama. Kien hawn li għadda biex jitkellem dwar il-kampanja tal-Partit Nazzjonalista li se tibda mit-tnejn dan għax fi kliemu la tirbaħ imbagħad trid taħdem. Ħanibqalek fuq l-istess qisu ħsieb imma u naqgħadulek. L-għada tal-qawmin l-għada tal-ħexox trid jibda x-xogħol imbagħad. Min hemm Delija fetħela f'messaġġ politiku fejn qal li l-gvern qed jumilja n-nies u tkellem dwar kif skontu kulħadd sejjer ħażin. Meta tkellem fuq il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista qal li l-iktar importanti se tkun li jitkellem fuq il-problemi biex ta' indikazzjoni ċara li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' mitluf f'dadija ta' negattività kif għamel fl-aħħar xhur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.